Jiena nagħmel challenge jien diġà vegetarian, imma ħanipprova nkun vegan għal dik il-ġimgħa. Ovvjament nħeġġeġ lilkom biex tkunu vegetarians jew vegans għax jiena ngħid inħobb l-annimali. U like kulħadd jgħid li ħobb l-annimali, imma sa frattant jiena l-qattusa tiegħi vera nħobba, imma ma nikolix. Imma mbagħad li ħaġa li tista' tikol ħanżir. Ma xorta tħobb l-annimali ma nara jissew. Jiena vegetarian għax ma naħsibx li hija tajjeb li tħobb annimal u li ieħor ma tħobbux ġas biex tieklu jew tużaha l-prodotti tiegħu. Jew atleast hekk ħadd użaha l-prodott tiegħu ħallih jgħix ġo ambjent komdu u kuntent mhux imsakkar ġo gaġġa inkollu jgħix ġo l-ħmiġ tiegħu biex inti jkollok biċċa l-aħam fuq il-platt. Ma nara jissew li kulħadd jaħseb għalih biss u ma jagħtix każ li dik il-biċċa l-aħam biex ġiet fuq il-platt like għaddiet twieldet ġo razzett ġo gaġġa u mbagħad minn ġo gaġġa mer tal-gaġġa oħra u biex irresquhom min-naħa l-oħra b'xi xkupa jew hekk huma jitwerru minnha ovvjament għax qatt ma jafu li n-nies jħobbu għax dejjem jitwerru. Araw meta tkunu qegħdin fuq il-mejda tal-ikel qabel ma tibdew tieklu dejjem aħżmu minn fejn ġiet dik il-biċċa tal-aħam.